Nhar 20 u 21 ta' Novembru, bħala djoċeżi se ninġabru għall-Assembleja Djoċesana, laqgħa annwali li fiha wisqfijiet il-kleru ir-reliġjużi u l-lajċi flimkien se nfasslu l-ħidma għat-3 snin li ġejjin bit-tema Il-Knisja f'Malta llum, komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Inħeġġukom takkumpanjaw dan il-proċess bit-talb tagħkom. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox fit-tiba tiegħek biet minna kull awġ biex ikunu ħilsa fir-ruħu l-ġisem u naqduk bla xkil ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sida li walla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-erf. Tassew boloħ minn twelidhom daw kollha li ma għarfux lil Alla u mill-ħwejjeġ tajba li jidhru ma waslux biex jarfu lil dak li hu. Lanqas għarfu min għamilhom huma u jarawhom b'għajnejhom. Imbagħad ir-riħ, in-nar, l-arja ħafifa, id-dawra tal-kwiekeb, il-mewġa qawwija, id-dawl tas-sema li jmexxi lid-dinja, lil dawn ħasbuhom Allat. Jekk ħasbuhom Allat, għax taxqu biġmielhom, imisshom jifhmu kemm hu aħjar minnhom is-sit tagħhom? Għax min ħalaqhom u il-bidu ta' kull ġmiel. Jekk jistaġbu bil-qawwa u l-ħidma tagħhom, imisshom jindunaw minnhom kemm hu aqwa dak li jagħmilhom. Għax fil-kobor u l-ġmiel tal-ħlejja jingħaraf bħal fi xbiegħa dak li jagħmilhom. Imma dawn mhuwiex ta' min ilumhom wisq. Għandhom nejn ħarġu mit-triq it-tajba u ma jfittxu l-Alla bix-xewqa li sibuh. Ifittxu bir-reqqa l-emejjel tiegħu, iżda tħawdu b'dak li raw, daqskemm huma sbieħ. Imma lanqas dawn ma huma ta' min jadirhom, għax jekk setgħu jarfu daqshekk u jħadmu moħħhom fuq il-ħolqien, kif ma sabux aktar malajr is-sit tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ismewiet ixandru il-glorja ta' Alla.
Ismawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Ismawiet ixandru l-glorja ta' Alla. Emil idejh tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar. Lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Flimkien, ismawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, m'hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jinxteret kliemhom. Flimkien, ismawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Għaw qalbkom u erfaw raskom, għax il-fidwa ta'kom fil-qrib. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu bħalma ġara fi żmien Noè, hekk ukoll jiġri fi żmien bin il-bniedem. Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu, sa dakinhar li Noè daħal fl-arka, imbagħad ġie d-dilluvju u eredhom il-koll. L-istess bħalma ġara fi żmien Lot. Kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibigħu, iħawlu, jibnu. Imma dakinhar li Lot ħareġ minn Sodoma, Alla bagħat xita ta' nar u kubrit mis-sema u eredhom il-koll. Hekk ikun il-jum li fih jidher bin il-bniedem. F'dak il-jum min ikun fuq il-bejt u jkollu ħwejġu ġewwa fid-dar, iqis li ma jinżilx joħodhom. Hekk ukoll min ikun fir-raba, iqis li ma jerġax lura. Ftakru fil-mara ta' Lot. Min ifittex isalva ħajtu jitlifa. Iżda min jitlifa isalva. Ngħidilkom li f'dak il-lejl tnejn ikunu f'sodda waħda u wieħed minnhom jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jitħnu flimkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Qalulu fejn mulej u weġibhom fejn ikun hemm il-ġisem mejjed hemm l-isqra jinġabru. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kunu ippreparati. Dan huwa fil-qosor il-messaġġ li jagħti Ġesu llum fl-Evanġelju li jridna ngħixu dejjem ippreparati. Hawnhekk Ġesu isemmi iż-żmien Noè u żmien Lot. U interessanti il-kliem li jgħid innutaw. Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu. Meta jitkellem fuq Noè, żmien Noè. U fi żmien Lot kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibigħu, iħawlu, jibnu. Ma l-ewwel jolqtok kif dal-kliem ta' Ġesu mhux qed isemmi affarijiet ħżiena, qed isemmi affarijiet tal-ħajja normali. Ġesu mhux qed jgħid kienu jieklu u jiffangaw. Kienu jixorbu u x-xorb joħodhom, jispiċċaw xurbana. Kienu ibigħu u jisirqu minn taħt waqt li jbigħu. Kienu korrotti. Kienu jibnu u jirrovinaw l-ambjent.
mhux qed jgħid hekk Ġesu, dawk nafu li huma affarijiet ħżien ħafna. Imma Ġesu qed jgħid fuq affarijiet tajbin li però jistgħu tant jaljenawna fil-ħajja li aħna nispiċċaw ma nagħtux każ dak li huwa l-iktar importanti. Jew ninsew lilu. Bħalma smajna anki fl-ewwel qari. Ninsew lil Alla li huwa l-għajn ta' kull ġid u nedew fil-ġid. Kultant jiġri dan fil-ħajja tagħna. Ħansemmi eżempju, tisma' min jgħid m'għandix ċans għall-quddiesa. Tnejt il-ħadd jum il-mulej. Għax tant għandna affarijiet, attivitajiet. U minn hemmhekk imbagħad immorru hemm li m'għandniex ħin għall-quddiesa. Jiġifieri jum il-mulej li għandna dejjem niċċelebrawh permezz tal-Ewkaristija tal-quddiesa. Inwarbu dak li huwa l-iktar importanti. U nagħmlu affarijiet oħra li fihom infushom mhumiex żiena u maħżina biss jekk jitfgħu fil-ġenb dak li jiġi l-ewwel. U għalhekk li qed jgħidilna Ġesu huwa noqogħdu attenti fil-ħajja tagħna li ma ngħixux aljenati, jiġifieri minn ħaġa għall-oħra, ġirja wara l-oħra u nispiċċaw impoġġu fil-ġenb dak li għandu jiġi l-ewwel. Il għaliex hemmhekk inkunu mbagħad żbaljati. Li qed jgħid Ġesu huwa li aħna għandna dejjem fil-ħajja tagħna ngħixu ippreparati. Ippreparati għal meta jsejħilna hu. Ippreparati għal dak li jitlobna hu hawnhekk illum. Din il-qalb li hija maquda miegħu dejjem tfittex ir-rieda tiegħu. U li għandna nagħmlu dan bis-serenità. Anzi, bil-kuraġġ, mhux bil-biża'. Fil-fatt jgħod ħafna dik sentenza li smajna fl-akklamazzjoni qabel l-Evanġelju li hu wkoll minn kliem ta' Ġesu. Qawwu qalbkom u erfgħu raskom. Ġesu ma jridniex li meta aħna naħsbu fuq il-ħajja ta' dejjem nitlew bil-biża'. Kultant jiġri dan, tisma' min jgħid tisma' taf l-aħħar tad-dinja ġejja is-sena d-dieħla. Ilhom ta' ħafna jgħidu, jien niftakar meta qaleb il-millenju fis-sena 2000 xi wħud kienu jgħidu li ġej l-aħħar tad-dinja. Diġà 25 sena qegħdin wara l-aħħar tad-dinja ta' dikinhar. Il-biċċa hija li l-aħħar tad-dinja mhix f'idejna u li aħna noqogħdu noħorġu warning, il-famuża warning, illi se jiġri hekk, u mbagħad kulħadd bil-biża', u mbagħad ma tiġrix li ħadna żball tgħaddi mhux dis-sena, s-sena d-dieħla. U mbagħad ta' wara. Dana kollu ħela ħin, illa li l-aħħar tad-dinja mhix f'idejna, tista' tiġri għada. Se nqogħdu nistennew wisq. U tista' ddum ma tiġri. Mhux f'idejna l-aħħar tad-dinja, u nutli noqogħdu imbeżżew in-nies bħalma kultant jiġri b'warnings żball dak. Il-biċċa hija illi l-aħħar tad-dinja għalina hija meta l-mulej sejħen lilna. Meta l-mulej isejjaħlek hemm tkun l-aħħar tad-dinja għalik. U allura iktar milli noqogħdu newdnu fuq dak li mhux f'idejna imma f'idej Alla, għandna nieħdu bis-serjetà l-kelma ta' Ġesu li dejjem ngħixu ippreparati għal meta hu jsejħilna. Meta jsejħilna f'idejh.
Imma żmien li tagħna u fidejna biex aħna narfu nużaw iż-żmien tajjeb u nagħmlu dan bis-serenità, b'imħabba, bil-ferħ, bil-kuraġġ. Għaliex jekk aħna nfittxu tassew dak li rrid il-mulej minna llum, m'għandniex għalfejn nibżgħu. M'għandniex għalfejn nintlew b'tensjoni. Imma għandna anzi nirringrazzjaw il-Alla li jagħtina il-paċi li tħejjina għal dakinhar li hu jsejħilna għal għandu. Nitolbu issa resqu tal-bit tagħna lill-Alla, nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli tħabbar l-Evanġelju tiegħek lil ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nissel mulej f'qalbna imħabba kbira lejk, għamel infittxu dejjem li nqedu lilek l-ewwel u qabel kollox f'ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Neħi minna mulej kull biża li jfixkilna milli nintlew f'qalbna bl-imħabba u bil-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għatti mulej l-għenuna tiegħek il-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li għedina l-kura barra minn Malta, dawk li għatuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Tolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied u għal dawk li huma vittmi tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Ejna mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Tolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar speċjalment biex inti tilqaħħom fi ħdanek tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu aħdiġi tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bis-slim mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu btieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nisqaru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 Qaddis.
mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis as-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salta il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi trubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbist kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inroddu lek ħajr mulej għat-qarbina mqazza li bija saħħaħtna. Bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema, hekk ukoll fit-tieqa tiegħek għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċiera bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nhar 20 u 21 ta' Novembru, bħala dioċesi se ninġabru għall-Assembleja Dioċesana, laqgħa annwali li fiha wisqfijiet il-kleru ir-reliġjużi u l-lajċi flimkien se nfasslu l-ħidma għat 3 snin li ġejjin, bit-tema Il-Knisja f'Malta llum, komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Inħeġġukom takkumpanjaw dan il-proċess bit-tajb tagħkom.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smattaltana ħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smattaltana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-nubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smattaltana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, u għafrilna d-nubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. جلوريا للمسير ولللبن وللسبيرتو السانتو Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa l-dejjem tal-dejjem. Amen. ماريا سانتسيما أورينا لي انت يومنا عليك اسم الطلبتانا جسو لتويلة علينا ورتكون بنيدم بحالنا وجسو تيهي أخفرنا ذنوبيتنا اهلسنا من نار الانفرن والجنة لروح كلها سبيشالمنت لداوك الأكثر عندهم بزون تالحنينة تيهك نكونسيدراو في التيلة مستيرو تدبتية متى سيدنا جيسو كريستو كين انكورونات بالشوك مسيرنا اللي انت في السماويت يتقدس اسمك تيجي سلطناتك يكون لترتنت كيف في السماء اجدا في الارض Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, u għafrilna d-nubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك امبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria Malla, Itlopalina Midimbin, Issa Officiat al-Mewtana. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبركنتي فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, isqab fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبركنتي فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, isqab fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki isma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien imobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, wafrilna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki isma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, u għafrilna d-dobietna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li jiteva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum u għafrilna d-dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem id-dililhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu l-qattal tagħna. Missier etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna għalina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina,
Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Affrilna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddis Sommalla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.